Żgur li l-istudios ta' One Radio mhux ser jibqgħu l-istess wara l-mewt ta' Pawlu Wellul. Raġel li ħadem sa mill-bidu ta' twaqqif tal-istazzjonijiet One sabiex dan il-proġett seta' verament jirnexxa. U għamiet fl-età ta' 74 sena. Persuna li ħab xogħlu u dejjem ħadem mill-qalb biex jagħti l-aqwa servizz lis-semmija Maltin u Għawċin. Pawlu kien magħruf għas-serjetà u l-professjonalità tiegħu. Dejjem iġorba galja mballata b'CDs innumerati skont li xkaffa li jkun ħariġhom minnha. Ta' min jgħid li Pawlu kellu kollezzjoni ta' aktar minn 1000 CD ta' kull ġeneru u ta' kull xorta. Però żgur li l-aktar mużika għal Pawlu kienet il-mużika country, mużika li ta' spiss kien jaqsamha mas-semmija waqt il-programmi tiegħu fuq ir-radju. Pawlu ħadem ukoll bħala ġurnalist fil-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One News fl-ewwel snin mit-twaqqif tal-istazzjonijiet One. Pawlu kien sa mill-bidu ta' twaqif tal-istazzjon għandna hawnhekk, ġifieri kien qed kontribut fit-taqsima tal-aħbarijiet jgħin bħala ġurnalista lil diversi ġurnalisti li kien hemm dak iż-żmien fit-twaqif ta' din l-Kamra, u mbagħad aktar tal-beda jitella l-ewwel programmi wkoll mill-Parlament u anke programmi ta' mużika u programmi ta' interess partikolarment magazzin għall-anzjani. Kien jgħin ukoll fix-xogħol tal-kompilazzjoni tal-librerija u kien jagħmel xi xogħol ieħor klerikali li minn żmien għal żmien kien jinqal naturalment u minn ħin għal ieħor aħna kien ikollna fin-neċessità tagħna. Pawlu kien hemm taqal tajba, biem ferrieħi, biem li jħobb jżomm li kulħadd kuntent u bla dubju li n-nuqqas tiegħu illa għaliex irridu ngħidu li Pawlu sa l-aħħar ġranet kien magħna hawnhekk ftit ġimgħatilu kien għadu programmi magħna hawnhekk se nħass mill-kollegi kollha kemm jekk nhar ta' kienu jsegwu l-programmi ta' mużika mill-imoddi, il-professur Andrew Bsejla li kien ikun allura l-bniem qed joħollu ssib wara l-kwinti il-teknika u l-bilanċ tiegħu u anke wkoll ma' Paul Muscatteri bil-programmi għall-anzjani fejn kien juhu ħsieb u jara li jkun hemm b'mod interessanti ħafna dal-magazzin li kien jixxandar ukoll fuq One Radio. Flimkien ma' Paul Muscatteri bile, Pawlu baqa' jmexxi programmi dwar l-anzjani. Tkellimna ma' Louise Grech, bint Pawlu Wellul, rigward il-memorji tagħha ta' missiera. Le, kien iħobb ħafna jiġi hawnhekk, kien ikun looking forward ħafna fil-weekend speċjalment, kien ilessi biex jagħmel programm tad-diski antiki. Jina uħti kien jgħidilna wasluni biex nagħmel il-programm. Super One kien ħafna l-qalbu. Ekku, għandna l-familja kollha nħobbu l-mużika, ġifieri nħarsu leh li hekk il-mużika kien żommna hekk attivi flimkien. U mhux biss kienu idoq il-mużika aktar kmieni, kienu wkoll jaqra l-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon. Kif kontu tħossukom mela forsi tisimgħu lil-papa? U kien jgħidilna ħa tisimgħuni ta' dal-waqt ta' ninstema' jew il-programm ħandoqilkom diska pereżempju. Hekk, kien iħobb ħafna, it was il-hobby tiegħu li kellu mħabba ħafna l-hawnhekk. Il-funeral ta' Paul Wellul ser isirna l-4 27 ta' frar fit-8:30 ta' filgħodu fil-Knisja ta' Santa Luċija. Huwa kien miżżewweġ lil Rose u kellu 3 tuliet fosthom il-mibki Mario Wellul.